Il-ħamis tal-34 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 21, versi minn 20 sa 28. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta imbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull imkien bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajaħarbu imbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-ludija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa u ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba, għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma hemm miktub. Ja ħasra għalihom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew ireddaw, għax hemm kbir jaqa' fuq il-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu il-sira fost il-pagani kollha u Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb, il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobstru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smawiet jitqalbu. Imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwa qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti temmen li id-dinja kif nafuha illum se tispiċċa hekk kif Ġesu għalinna? Ġesu iwissi lil dawk li kienu joqogħdu f'Ġerusalemm dwar id-distruzzjoni tagħha minħabba li hi rrifjutat il-Vanġelu. Ġesu jitkellem ukoll dwar il-ġudizzju fl-aħħar tad-dinja. Huwa biss il-għama spiritwali li jżommna milli narfu is-sinjali ovvji tad-diżastru li ġej f'jum il-ġudizzju għal dawk li rrifjutaw li jagħtu widen għal kelma ta' Alla li ssalvana u għal grazzja tiegħu. Ġesu kien onest b'mod komplett u qal lid-dixxipli dak illi kellhom iħallsu biex jimxu warajh. Minkejja l-prezz huwa kbir u wiegħed li qatt ma jitlaqhom waħedhom, imma li jkun dejjem magħhom fi żmien ta' tribulazzjonijiet. Il-qaddissin u l-martri li għaddew minn turmenti u anki minn mewt għamlu il-ħabsijiet tagħhom tempju ta' tifħir minn fejn kienu jfaħru lil Alla u l-irbit tagħhom tron għal glorja ta' Alla. Huma kienu jafu li l-preżenza ta' Kristu fosthom kienet dejjem f'kull ċirkustanza magħhom biex issalvhom. Ġesu joffrilna s-sigurtà meta aħna affaċċati mat-theddid ta' din id-dinja. F'Luqa kapitlu 21 vers 18 Ġesu jgħid: Lanqas xara minn raskom ma tintilef. Id-dixxiplu li jimxi wara Kristu jista' jitlef ġismu, imma mhux ruħu. L-akbar don li għalih għandna nkunu grati u li għandna nirringrazzjaw lill-Alla tiegħu hu is-salvazzjoni u l-adozzjoni tagħna bħala uliedu. Għandna nirringrazzjawh
għaliex it-tama hi kollha fil-ġenna u fil-weda li Ġesu għad jerġa' jiġi biex jistabilixxi b'mod sħiħ is-saltna tiegħu tal-paċi u tas-sewwa. Ġesu jitkellem dwar it-tieni miġja tiegħu bħala fatt magħruf, bħala avveniment ċert li għandna nistennew li jseħħ. Din il-miġja se tkun immarkata b'sinjali li kulħadd se jaraf, sinjali li se jwerru lil dawk li ma jkunux ippreparati u jimlew bil-għaġeb lil dawk li jkunu lesti biex jintaqgħu mal-mulej. Meta l-mulej jerġa' jiġi u jistabilixxi l-ġustizzja u s-sewwa u jagħti l-ħlas mistħoq lil kull min dieħ tajjeb. Il-ġudizzju tiegħu huwa sinjal ta' tama għal dawk li jafdaw fih. U inti tittama falla u fil-weda tiegħu li jerġa' jiġi u jistabilixxi s-saltna tiegħu fuq l-art kollha. Mulej, imlini bil-gratitudni għad-don tiegħek tas-salvazzjoni u kabbar fija it-tama u x-xewqa li jien narak tiġi fil-glorja. Għamel li dan il-jum iġi f'qalbi ferħ kbir u mhux dwejjaq. Aziza Marija, Sultana tal-ħolqien kollu, enni ħalli jien nibqa' nservi sal-aħħar lil-libnek f'fedeltà u biex nagħmel użu tajjeb tal-ħin li qed jiġi misluf lili qabel it-tieni miġja tiegħu. Amen.